L-album il-ġdid tal-Hooligan jinkludi 17-il track li l-koll jirriflettu l-mod ta' kif jgħixu jħares lejn il-ħajja. U għal dan meta nieda l-album il-ġdid tiegħu Triloginali. Album li biex kien lest ħa madwar 9 xhur xogħol. L-album ħa l-isem ta' Triloginali peress li huwa t-tielet wieħed tiegħu. F'dan l-album il-Hooligan esperimenta l-istil rap u hip-hop tiegħu ma' mużika dance u ma' stili oħra. Fosthom ukoll iċ-Charleston permezz tas-silta Who You With flimkien ma' Genville u anki l-klassiku permezz tas-silta You flimkien ma' La Barocca. Huli faq għal-Malta b'oriġinali bħali wara bneħdu bażu b'huliġinali kien hemm inqisni każ mentali, kien hemm inqallijin banali, kien hemm inqalbi profa jaqtali, ġewwen qalbi idea ġenjali li nagħmel xi ħaġa oriġinali u b'hekk il-ħuli sar immortali. Il-Hooligan iddebutta fix-xena mużikali fl-2003 bl-album oriġinali bħali u minn dak iż-żmien sal-lum baqa' dej esperimenta bil-mużika rap u hip-hop.